Il-ħadd filgħodu diversi attivisti b'vuċi waħda nġabru quddiem il-Parlament ta' Malta sabiex jiffurmaw parti mill-mixja ta' solidarjetà biex titqajjem kuxjenza kontra l-pjaga tal-vjolenza domestika. Il-mixja li ssir dawn l-aħħar snin ġiet organizzata mill-Fondazzjoni Dar Merħba Bik. Il-Kummissarju kontra l-Vjolenza Domestika Simoncini saħqet ma' One News li bħala poplu Malti għandna naħdmu id fit sabiex din il-pjaga li għandna fis-soċjetà tinqered darba għal dejjem. Żiedet tgħid li għandna wkoll nedikaw lill-ġenerazzjoni żagħżugħa sabiex inrawmu fihom sens ta' ugwaljanza. Naħdmu it-fit ħalli nippruvaw anki forsi għal dawk li l-lum għadhom żgħar jitilgħu b'ċertu mentalità iktar ta' ugwaljanza bejn is-sessi li hija waħda mill-affarijiet li sfortunatament in-nuqqas tagħha iwassal għal vjolenza domestika. Elaine Pavija, rappreżentatriċi ta' Dar Merħba Bik, saħqet li b'din il-mixja qed jiġu wkoll fit-tmiemhom is-16 ġurnata ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika. Ovvjament qegħdin hawnhekk biex bħala attivisti kollha kontra l-vjolenza domestika qegħdin hawn biex jiġu fit-tmiemhom is-16 jum kontra l-vjolenza domestika u vjolenza fuq it-tfal, bażikament. Fosti diversi persuni li attendew għal din il-mixja kien hemm il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Prega, rappreżentanti miż-żewġ naħat tal-Kamra u diversi rappreżentanti ta' organizzazzjonijiet differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.